Bit-tkeċċija li żjed ġusta tal-anġli ribelli li marru fid-dbatijiet eterni biħlas tas-supervja tagħhom, bosta troni fis-saltna ta' Alla baqgħu vojta. Allura Alla fil-erf tiegħu ataħħa li jimlihom kollha bi kreaturi oħra, maħluqin għax-xbija tiegħu, kapaċi tal-grazzja divina biex jieħdu sehem fil-għena eterna u spiritwali tal-istess ħallieq. Digriet ħareġ fis-sema, iżda li billi s-supervja batlet dawn it-troni, għalhekk l-umiltà biss għandha timlihom, u meta jkunu kollha mimlijin allura jsir il-ġudizzju fuq dawk li jiddisprezzaw il-verità. Għalhekk il-providenza ta' Alla li tmexxi kollox fit-triqat li jebda moħħ maħluq ma jasal biex isib tarf, għażlet lili Mikael, unkurunatni prinċep tal-armata tas-sema u mexxej u gwardjan qawwi ta' dawn il-bnedmin kollha illi Alla għażel għall-glorja tiegħu. Kien ta' ferħ, ġieħ u glorja tas-sew kbar għalija xħin Alla fil-kobor bla tarf tal-majestat tiegħu qalli: ekku, illi aħna nqeduk prinċep tal-armata tas-sema. Fidejk aħna nafdaw dawk il-bnedmin illi wara l-prova tal-fedeltà lejna huma ordnati biex ikunu ċittadini tiegħek. Inti jint il-mexxej, inti jint il-gwardjan u inti d-difensur li żjed qawwi tagħhom. X'ħin Alla qiegħed fuq rasi l-kuruna ta' tjubija tiegħu, smajt l-isem tiegħi, Mikael, jitbierek barkijiet eterni. O kemm huwa għażiż għalija dan l-isem li ħadd mhu bħal Alla tagħna.